kelma kuljum ser-ser. Il-kelma ser-ser tintuża bħala verb u tirreferi għal ħosn li jagħmlu l-uriża fis-sajf l-aktar. Ekkont issib bosta f'limodi li fis-sajf kienu jħorġu siġġu barra l-friss u jqattaw sija mistrieħa d-dawl tal-qamar. Jitennew bis-ser-sir tal-uriża. Meta jkun werżi żgħir ġieli kienu jsibuh bħala srejser, wieħed li ser-ser bil-mod. Din il-kelma tixxibha ħafna mal-kelma żer-żer, il-ħosn li jagħmel l-għasfur tal-bejt bħala sinjal ta' xi tajra tal-priża jew gamima fil-qrib. Infatti ħafna kaċċaturi jħaltu l-kelma ser-ser ma' żer-żer u jgħidulek li tal-bejt żer-żer. Ser-ser, meta ħass il-gamima fis-siġra. Il-kelma ser-ser illum xi kultant intuża għal xi ħadd li jħobb il-abla fil-vojt. U hekk lil dan it-tali ma jaqbillekx toqgħod tisma' ser-sir tiegħu għax jaħlilek ħinek u ruħek. Kelma kuljum ser-ser. Miġġublilek minn APS Bank.